Mela, kif qed taraw jetaw il-belt ġon of dawn it-tfal, żgħażagħ, anzjani, kulħadd ipartat l-stickers il-World Cup diġà bdiet u kulħadd qisu qed jipprova jagħmel l-aħħar sforz biex jaqgħad l-album. Kemm fadalek biex taqgħdu, Sinjura? 15. U x'fadallek stickers li mal-aktar li sib diffiċli biex taqqad? Iż-żar, il-number iż-żar. Ta' kemm fadallek biex taqgħdu? Jiena għattu sabiħ tiegħi. Ma x'qed tagħmel hawnhekk? Ġejt imparta tal-kuċini. Bejn u bejn ħarisu 180. Waħan diġbi fadallek ftit. U li ma sibt l-aktar diffiċli biex taqqadu? L-arma tal-Italja. Only if one person is the best. Dan Dominic. Dominic ilu 44 sena jbih l-stickers tal-futbol. Kemm taħseb li beħejt stickers f'44 sena? Tini estimate. Estimate, dejjem ngħidlek forsi 50 miljon. Dominic jgħidli li dawn l-stickers jinbiegħu fid-dinja kollha, imma f'Malta huma l-aktar popolari. Dawn spontanji ġew mhux aħna ngħidulhom. Nipprovdulhom mejda, le kull jum hawn. Anke saħansitra l-ġimgħa kbira għaddejjin bil-visa bavisti, bil-kuruni f'idejhom u l-oħrajn bil-kopuni f'idejhom. Fost dawk li jiġu jpartu hemm membri parlamentari, assisin, pulizija, avukati. Huma jgħidu għat-tfal, ta? Huma jgħidu għat-tfal ma jkun għalihom. Dominic jgħidli li meta beda jġib l-stickers 44 sen ilu kien saba diffiċli ħafna biex jibda jbieħ. Kien diffiċli għal-bidu? Ħafna. Kont nuża in-nepotijiet, ngħid il-verità. In-nepotijiet kont nixborhom mill-iskola xoħti kienet taħdem missieri. Kont imur nħannu tgħidlu trid minnhom daw jgħidu li ma talbunix minnhom. Kont naqbad tigjhom bil-pakkett f'idejhom u qalbu. Imur jgħidu għandek minn daw, mbagħad wara sena ġemmur ngħidu isma' l-istaj ejwa ġew it-tfal għalihom tatini. U llum għandu stor sħiħ b'kull sticker li qatt ħarġet. Jiġifieri jekk ikollok xi album antik li għadek ma qattux, tista' tiġi għandu u jaqgħadulek. Għandi l-istor fih 80 pit minn 1970 law għandi daw it-tilari plus mbagħad fuq l-istok ta' kaxix tagħhom. Jiġu bil-listi n-nies intuhom karta bl-isem tagħhom deposit, naqbdu l-lista u nibdew nfittxu. Għandek in-numru u tażillhom li dak. Jista' jkun hemm xi wieħed nieqes ovvjament għax iż-żmien hemm ieħor. Imma 98% l-arkivju huwa kollu komplit. L-album tat-tazza tad-dinja ta' din is-sena anke l-plejer tat-tim nazzjonali Taljan Mario Balotelli qed jaqdu. Mejja ngħidu li ma fehmx eżatt xi trid tagħmel biex taqdu.